Iċ-ċirkwit fejn qiegħed. Din il-kwart ta' milu mhux it-trakka li wedu 10 snin ilu u what a joke. Dawn huma bis-suħut mill-għexieren ta' kummenti li ħallew in-nies taħt l-istorja qarrieqa ippubblikata mill-midja laburista aktar kmieni din il-ġimgħa fejn One News prova jagħti x'jifhem illi bdew ix-xogħlijiet fuq it-trakka tal-karozzi illi ilha imwiegħda aktar minn 10 snin. Ninsabu kommessi li qed il-poplu jagħtina l-fiduċja matul din il-leġislatura dan il-proġett ikun qed isir. Din il-weda ta' trakka ilha snin fuq l-iskaffa u issa One News għażel titlu biex jagħti x'jifhem illi dan il-proġett tal-motorsport beda, meta fil-fatt huwa l-proġett tal-kwart ta' mil. Il-fatt li l-midja laburista provat tqarraq bin-nies ma niżel tajjeb xejn għaliex kienu bosta dawk illi ħallew kummenti ta' kritika fejn ħafna staqsew jekk waslitx l-elezzjoni ġenerali. Mill-maġġoranza tal-kummenti jispjegaw illi dak illi l-midja laburista sejħitlu xogħol fuq it-trakka huwa xogħol fuq il-kwart ta' mil u mhux iċ-ċirkwit illi kien imwiegħed lura fl-elezzjoni tal-2013 b'bosta jsejħula refurbishment tal-korsa illi ilha topera għal snin sħaħ. Filwaqt li oħrajn uraw ir-rabja għal fatt illi iċ-ċirkwit ilu imwiegħed 10 snin fejn b'ħafna pompa Joseph Muscat kien saħansitra marħa l-farsa biex iwiegħed dan il-proġett lid-dilettanti tal-motorsport. Iżda wara l-elezzjoni tal-2013 waslet dik tal-2017. Mbagħad dik tal-2022 inbidel il-lider u anka l-Ministru u d-dilettanti għadhom mingħajr trakka għal dik eżistenti illi issa qed tiġi refurbished.